Stħarriċ li sar mill uffiċċju tal auditor Ġenerali jitfaddaw l-fuq numru ta' irregolaritajiet li twet u fl xur mid-Direttorat ta' Turizmu li wara l aħħar elezzjoni ġenerali sar jamel parti mill uffiċċju tal-Prim Ministru f'Kastilja. L-ewwel każ jitratta konsulent l-15 il sija xogħol tħallas 1500 euro għal pariri li ta' fuq dik li seħed bħala Audio Visual Policy il-kontrat dan il-konsulent għala f'Novembru 2007 u minn kja li dan maġiċ skont l auditor ġenerali il-konsulent baħa jitħallas għal erbaċur sħax bejn Novembru 2007 u Marzu 2008. F'dawn l-erbaċur il-konsulent inata 5,500 u euro. L-unika spiegazzjoni li natat dan il-ħlas minna għata l-gvern kienet li wara li għala il-kontrat kienet laħan ftejn bil-fom biex jibqajati il-servizzi tiju. F'każ ieħor separat, l-Auditur Ġenerali sab kif konsulent ieħor tħallas 500 euro fil-ġimgħa għal erba' xhur sħaħ, dan minkejla ma kienx qed l-approvazzjoni uffiċjali tal-Ministeru tal-Finanzi. Eżatt wara l-aħħar elezzjoni ġenerali s-Segretarjat el Parlamentari għat-Turiżmu min minn Mario De Marco, daħal fiftejn biex jagħmel użu mis-servizzi ta' konsulent ieħor. L-Auditor ġenerali sab li dan il-konsulent bejn april u għawissu ta' s-sena l-ohra tħallas 500 euro fil-ġima minn arnan għazbis kienem autorizzazzjoni uffiċjali mill Ministru tal-Finanzi kif jitolbu il-regoli tal-Gvern. F'kasi jħor il-rizult tal-min f-nofs l-2008 u fil-bidu ta' din s-sena għal żewġ kontratti relatati ma' użu ta' fotokopiers. Dawn ba' jintużaw u fuq bazi ta' kontratti skaduti tħallsu 10.600 euro. L-auditor ġenerali għal li dan joħloq riski legali serji u appella biex kontratti li għal u jew jiġu ġedda minn ufiħ jew nkella s ġdida għal tenders. Saru kol ksur ta' regolamenti tar gvern f'kontrat ta' kiri ta' servizzi ta' trasport. Matul l-2008, direttorat ta' turizmu għamel lebda sejħa għal tenders għal servizzi ta' trasport li għal jħatħal su 31.000 euro. Dan jikser ir regoli tal-gvern dwar il-kontratti publiċi. Iżda ukoll li f'erba' okkażjonijiet differenti id-Direttorat ma kienx prezentat bil-ħeġġa tal-VAT għal xogħol li sar lilu, fejn lanqas biss saru rapporti lid-Diviżjoni tal-VAT.